Grazzi, l-għodwa tajba lil kulħadd nilqakom għal din il-konferenza tal-aħbarijiet li matula se nitkellmu fuq suġġetti li huwa għal-qalb ħafna settur li huwa għal-qalb ħafna il-Partit Laburista, il-pensjonanti. 10 tiem qabel l-elezzjoni il-pensjonanti magħna jafu preċiżament x'qegħdin nipproponu kemm se jiżdiedu u kif se jiżdiedu. Mill-banda l-oħra meta wieħed jara dak li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista, il-pensjonanti ma għandhom ebda garanzija. Irrid ngħid hawnhekk illi Gvern Laburista neħħa il-friża mill-pensjonijiet illi kienet ilha għal ġenerazzjoni sħiħa. Bdejna fl-ewwel leġislatura billi tejjibna il-pensjoni minima u anke il-pensjoni tar-Roma l imbagħad f'din il-leġislatura bdejna nagħtu żidiet lill-pensjonanti kollha u waqt illi irranġajna diversi anomaliji illi kien hemm matul is-snin. Tant daħħalna skemi ġodda u inċentivi oħrajn fejn jitlu l-pensjonanti illi l-oppożizzjoni ma setux ilaħqu ma dak kollu illi għamilna qed nagħmlu u rridu nagħmlu. Jekk wieħed jara wieħed mill-verżjonijiet illi kien hemm tal-programmi u l-manifesti elettorali fi proposta 14 tagħhom ta' waħda mill-verżjonijiet jgħidu li se jagħtu opportunità lil pensjonanti kollha illi jaqdu biżżejjed kontribuzzjonijiet biex jibqgħu jaħdmu sakemm jilħqu l-età tal-irtirar u jieħdu pensjoni bbażata fuq kemm il-sena qabel jirtiraw. Din ilha titħaddem din is-sistema mill-2016, jiġifieri din il-proposta il-Partit Nazzjonalista se tagħmel għax minn fejn ġabha ma nafx għalfejn kitbuha. Hija proposta li qiegħda hemmhekk ilha mħaddma u magħna għax aħna bħala gvern m'għandniex terms and conditions nafu kif se tibqa' titħaddem. Jekk tibqa' taħdem wara l-età ta' 61 sena kull sena l-pensjoni tiżdiedlek sa massimu ta' 23% aktar minn din il-miżura li diġà daħħalna aħna fil-fatt gawdew minn tal-anqas 10,000 pensjonant. Apparti din hemm wedit oħrajn illi qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista u li ilhom imħaddma issa ħansemmi proposta 16 ta' wieħed mill-manifesti mill-5 illi ħarġu. U din il-proposta 16 tajt li permezz tagħha se jħallu lill-persuni kontribuzzjonijiet nieqsa iħallsu parti minnhom u issa kif jaf kulħadd, partikolarment dawk li diġà qegħdin jużaw din l-iskema, din ilha titħaddem mill-2015. Fil-fatt minn din il-miżura diġà gawdew eluf ta' persuna. Il-Partit Nazzjonalista qed iwieħed xejn ġdid qed jipprova jara kif jista' jagħmel li kemm xi ħadd jista' jisraqlu il-vot billi jwedu affarijiet illi ma jistax jwettaq għaliex diġà wettaqhom dan il-gvern. Però li kieku waqfu sawn li ipproponew affarijiet illi diġà jeżistu ngħid fiha u ma fihiex, ma dawn qed jipproponu affarijiet li huma ferm qar minn dak illi qegħdin igawdu bħalissa minnu il-pensjonanti. U jekk 10 tiem oħra Bernard Grech se jkun elett bħala il-Prim Ministru ta' Malta, il-pensjonanti apparti li ma għandhomx garanzija ta' kif se jkunu, se jmorru għar jekk Bernard Grech ikun Prim Ministru. Jekk issegwi bir-reqqa dak li qed jipproponu tinduna li bħal bqija tal-manifest tagħhom hemm żewġ prinċipji illi dik li kull ma qed jipproponu qed iwedu huwa bit-terms and conditions u allura ma hemm xejn ċert u hemm ħaġa oħra illi jekk hemm peace x'jintrefa' dan il-peace mhux se jarfu l-gvern imma se jarfu iż-żgħir, se jarfu il-peace min jiflaħ l-anqas. Issa, dan joħroġ bl-aktar mod ċar meta nħarsu lejn dak li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista fuq il-pensjoni minima. U hawn qed nitkellmu fuq allura dawk illi jaqbdu l-anqas pensjoni. U li allura huma fost l-aktar vulnerabbli
fis-soċjetà tagħna. Settur illi dan il-gvern ħaħsieb għaliex mhux biss illi neħħaq il-friża tal-pensjonijiet imma żidna il-pensjonijiet kull sena u fl-aħħar snin aħna bħala gvern żidna d-dħul ta' dan is-settur tal-pensjonanti b'aktar minn 20% u mhux se nifqgħu għaliex kif tafu fil-manifest tagħna aħna qed nipproponu illi jkun hemm żidiet oħrajn mhux biss illi jieħdu il-garanzija illi jiżdiedu li jieħdu iż-żieda sħiħa għall-għoli tal-ħajja imma saħansitra wkoll mekkaniżmu addizzjonali għaż-żieda tal-għoli tal-ħajja magħrufa bħala il-kola u anke wkoll qed niggarantixxu illi jkun hemm żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa. Dan kollu aħna lill-anzjani qed inwedulhom il-pensjonanti qed inweduh qed nipproponuh u għaliex aħna gvern kredibbli jafu illi magħna kemm se jiżdiedu jafu kif se jiżdiedu. Imma irrid hawnhekk inġib għall-attenzjoni tagħkom x'qiegħed jipproponi il-Partit Nazzjonalista. Onestament bħal oqsma oħra naqra diffiċli biex tkun ċert għalhekk jiena fil-bidu għedt illi il-pensjonanti ma jafux fejn qegħdin. Issa dan qegħdin 10 ijiem qabel immorru nivvotaw. Fejn tidħol il-pensjoni minima issib illi l-ewwel qalu mod. Imbagħad kitbu mod ieħor, imbagħad inbidlet il-verżjoni. Mela meta ippreżentaw il-proposti tagħhom kienu qalu illi l-pensjoni minima se titla' daqs il-paga minima. U din kien qala id-deputat kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius fl-ewwel ta' Marzu. U kien wiegħed nollu il-pensjoni minima nazzjonali daqs il-paga minima nazzjonali. Mela hemmhekk kien ċar David Agius u kien qal li se nollu il-pensjoni minima nazzjonali daqs il-paga minima nazzjonali. Il-prima faċe tidher illi hija proposta tajba li xixraq illi il-pensjonanti ikollhom dawn iż-żidiet. Imma il-wiegħda illi saret fl-ewwel ta' Marzu taret marrieħ ftit tal-jiem wara. Għaliex meta tfittex il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista issib verżjoni differenti u se nkun qed naqra testwalment x'hemm miktub. Mela bdejna illi il-paga minima nazzjonali se tkun daqs il-pensjoni minima. Però din spiċċat taret marrieħ u qed jgħidu hekk. Nibdew inħadmu mekkaniżmu biex gradwalment nollu il-pensjoni minima nazzjonali f'livell adekwat madħul neċessarju għal pensjonanti skont il-politika tal-living income hekk kif maqbula mal-imsieħba soċjali. Ġifri, għall-ewwel tinstema' sabiħ, ma mbagħad meta tibda taqra terms and conditions tinduna illi ma hemm xejn ċert. U allura mela imbagħad kellna verżjoni oħra. Mela l-ewwel kellna l-verżjoni tad-deputat kap David Agius, imbagħad kellna l-verżjoni tal-manifest elettorali. Il-kelma tagħhom ma tiswa xejn, għax bejn dak li jgħidu, bejn dak li jiktbu. U dak li mbagħad qal il-bieraħ id-deputat nazzjonalista Ryan Kallus fejn saħansitra qal illi jekk tajt kemm se tola il-pensjoni tkun irresponsabbli u arroganti. Saħna qed ngħidulhom ċar kemm se jiżdiedu il-pensjonanti jekk Robert Abela jingħata mandat l-ewwel mandat tiegħu 10 ijiem. Ora qed ngħidulhom bl-eżatt kemm se tiżdied. Iżdied il-15% skużawni il-15 euro fil-ġimgħa għandek il-kola u il-mekkaniżmu tal-kola. Però issa qed jgħidulna illi jekk tajdu kemm se jiżdiedu għaliex huma mhux kapaċi jgħidu, għaliex qas jistgħu jżommu mal-wiegħda. Qabel konna ngħidu jiksru l-wiegħda wara l-elezzjoni. Illum iwedu u jiksru l-wiegħda tagħhom qabel immorru nivvotaw. U allura il-pensjonanti b'dan il-gerfix li hemm fih dan il-manifest elettorali fih dan il-Partit Nazzjonalista ma jistgħu jkunu qatt ċerti. Iċ-ċertezza jista' joffriha biss gvern laburista ieħor li tiegħu kien Ministru il-kollega Michael Falzon
li nħalli fideh biex ikompli jispjega dan l-argument u għaliex il-pensjonanti mal-Labor jafu fejn qegħdin. L-Onet Ponċu, grazzi tal-li edinaw, grazzi wkoll lil dawk kollha li qed iseguna dal-għodu. Naħseb li jekk kien hemm xi ħaġa li spikkat fil-kampanja tal-Oppożizzjoni kien il-fatt illi nitkellmu fuq il-passat. Dejjem jitkellmu fuq il-passat u naħseb jekk ħana jibqgħu jitkellmu fuq il-passat li l-pensjonanti ħajkollhom inkwiet kbir. Għax nixtieq infakkar x'kien il-passat taħt Gvern Nazzjonalista. Taħt Gvern Nazzjonalista f'21 sena sħaħ il-pensjoni ma żdieditx imqar ċenteżmu wieħed. Iktar minn 20 sena il-pensjoni ma żdiedet qatt. Kien hemm żmien illi mhux tal-li ma żdieditx il-pensjoni f'ħi anfisha, imma fejn saħansitra l-anzjani tagħna ma kinux jingħataw iż-żieda kollha tal-għoli tal-ħajja. Għalmin forsi ma jiftakarx, infakkar li il-pensjonanti minn barra ma żidulhomx il-pensjoni, għal dik li hija l-allowance tal-għoli tal-ħajja, Gvern Nazzjonalista kien jagħtihom 2/3 minnha. U dikka huwa sinjal ta' x'jista' jġib il-futur jekk nerġgħu immorru taħt Gvern Nazzjonalista. X'inhu iktar ukoll li ċara fil-passat, ejja ma ninsewx ukoll il-mod ta' kif ittieħdet id-dinjità tal-pensjonanti tagħna. Id-dinjità illi daw setgħu jgħixu f'livell aċċettabbli, bil-maqlub, mill-maqlub. Din is-sena il-pensjonanti tagħna qegħdin jieħdu s-7 żieda konsekuttiva. 7 żiediet sena wara sena wara sena. Wara 21 sena ifriżati. Mhux biss illi qegħdin naraw kif ħankomplu nżidu imma qegħdin nagħmlu commitment ċar mal-pensjonanti. Mal-pensjonanti aħna ħanagħmlu dak li għamilna dal-aħħar 9 snin. Intuhom ir-rispett u d-dinjità li jixirqilhom. Ma rridx imur jien lura ma ta' min jiftakar ukoll li meta l-mediċini kienu jkunu out of stock, partikolarment tal-anzjani, kien hawn minn qabbel mediċina ma' bot piżelli. Il-bieraħ l-Onorevoli Carlus semma l-arroganza u r-responsabilità. Inħalli għalikom li qed tarawna biex taraw u tiddeċidu intkom min hu l-responsabbli. Qed minn barra dak li semma l-kollega diġà qed jgħidu fuq li morru living income u mhux living income. Veru ma jafux x'inhu ma jgħidu. Għax jekk wieħed iħares lejn l-istudju tal-Caritas illi sar fl-2020 relattivament riċenti. U hekk ħarsu wkoll lejn studju ieħor tal-Joint Research Center tal-Kummissjoni Ewropea, issib illi pajjiżna grazzi għal 7 żidiet tal-Partit Laburista. In-nies illi qegħdin fuq il-pensjoni, il-pensjonanti tagħna meta wieħed jgħod dak kollu li jieħdu, qegħdin il-fuq minn dak threshold b'1600 €. Dik hija realtà li mhux qed jgħidha il-Partit Laburista jew il-Partit Nazzjonalista. Hija realtà illi ma jista' jmeriha ħadd. Illum il-pensjonanti tagħna jekk ħammorru għal dak illi qed jissuġġerixxi l-Partit Nazzjonalista biex niġu fejn jridu jieħdu n-nies huma, irridu mmorru lura, il-pensjonanti tagħna jirċievu 1600 € inqas milli qegħdin jirċievu llum. U jgħidu li l-passat huwa mera tal-futur. Kważi nixtieq ngħid hekk għax anke bli qed jissuġġerixxu mhux lejn il-passat irridu jieħduhom il-pensjonanti, mhux biss lejn dak li għamlu fuq 20 sena, imma għar minn hekk. Wieħed mill-mekkaniżmi li qed jissuġġerixxi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista huwa mekkaniżmu fejn mhux talli ma jeħdux il-kola kollha, mhux talli ma jeħdux 2/3 mill-kola kif għamlulhom lill-pensjonanti, jisu mhux kulħadd kellu bżonn dik l-għajnuna. Imma saħansitra qed imorru għal mekkaniżmu li jissejjaħ ta' 70-30 mhux se nkun tekniku, illi daw qed jgħidulhom lill-pensjonanti tagħna aħna mhux 2/3 ta' ħantukom tal-kola, ħantukom terz minna, 30% minna, mhux bħalma għamilna aħna bħala Gvern Laburista li mill-ewwel tajna żidiet. U nisħaq ukoll l-aħħar 5 żidiet
ma għadniex naraw pensjonijiet tal-servizz tar-Romol jew da kollu. Lil kulħadd, kull pensjonant f'pajjiżna għal 5 snin wara xulxin ra żieda fil-pensjoni kollha tiegħu. Kulħadd. U dak juri allura differenza bejn partit u ieħor. Taf fejn id mal-Partit Nazzjonalista isek qed tara d-duħħan. Isek qed tara d-duħħan. Mekkaniżmi, terms and conditions, kollox bl-small print u kollox fl-aħħar mill-aħħar ta' xi wassal bħal maraw ukoll l-anzjani tagħna. Għal dak il-punt illi milli jgħidu m'hemm xejn. Għax hekk għamlu mal-pensjonanti tagħna. U hekk biħsibhom jagħmlu. Hekk insemmi biss ftit punti tal-benefiċċji llum qed ngħidu. Qegħdin ngħidu isma' minn barra iż-żieda fil-kola, minn barra li l-pensjonanti tagħna ħajieħdu l-kola kollha, il-pensjonanti tagħna wkoll se jkollhom kola imtejba. Il-kola li tingħata lill-pensjonanti minn barra l-kola normali illi jieħu kulħadd ħajkollhom kola mtejba. Mekkaniżmu li jkun jiffavorixxi iktar lill-anzjan. U ma daw qegħdin ngħidu illi l-pensjonijiet sal-aħħar tal-leġislatura se jkunu żdiedu bi 15 euro fil-ġimgħa. Mhux hekk biss, waħda wkoll li semmiha l-kollega wkoll kif dejjem jittargetjaw liż-żgħir. Dejjem mhux il-Gvern Nazzjonalista ma dejjem il-pis wadbu liż-żgħir. Il-kwestjoni ta' rifużjoni ta' ċekkijiet. Rajna oppożizzjoni illi tirraġuna b'mod regressiv immens fejn tidħol l-għajnuna soċjali, illi minflok ngħinu lil min l-iktar għandu bżonn, ħanieħdu minn għand dawk l-inqas għandhom dħul u se nagħtuhom żero. Dik hija realtà oħra li wkoll il-pensjonanti tagħna jqogħdu attenti ħafna minnha. Partit Nazzjonalista kollox bit-terms and conditions. Ma tafx fejn int. X'differenza minn dak li qed nipproponu bħala partit. Fejn ir-regoli huma ċari, m'hemmx kundizzjonijiet, dak wedna u dak nagħmlu. Dak li wedna mhux tal-li għamilnieh f'dal-5 snin, pandemija u mhix, tal-li morna oltre minn dak li wedna lill-pensjonanti tagħna fil-programm tal-2017. Dakinhar wedna żieda ta' 8 euro, illum kien ħars lura lejn din il-leġislazzjoni li issa waslet li ġajla effettivament fit-tmien tagħha. Issejb illi mhux żammejna biss kemmtna, imma minflok żidna l-pensjonijiet biss bi 8 euro kif wedna, żidnihom bi 13 euro u nofs fil-ġimgħa. X'qegħdin jgħidu wkoll? Ejja ma ninsewx ukoll meta lew is-servizzi tad-dawl u l-ilma, kien hemm min qal ħanivvota bil-qalb biex jolew il-prezzijiet tad-dawl u l-ilma. U l-pensjonanti tagħna n-nazzjonalisti ħallewhom fil-friża mhux f'sens wieħed anke f'żewġ sensijiet. Fil-friża l-pensjoni tagħhom u bil-logħli tal-prezzijiet il-pensjonanti tagħna kienu jsibuha diffiċli biex iżommu darhom sħuna fix-xitwa. Illum għandna 68,000 persuna anqas b'diffikultà li jżommu djarhom sħuna milli ħallew warahom il-gvernijiet nazzjonalisti. In-numru ta' persuni li għandhom dik id-diffikultà illum huwa inqas bi 68,000. Naħseb illi għalkemm wieħed ma jistax ma jirreferix imbagħad jiena ngħid isma' ejja għandna mmorru u nħarsu l-qudiem. L-istorja tal-Partit Nazzjonalista fejn jidħlu l-pensjonanti mhix ġdida illi tuhom il-ġenb. U għalhekk hawnhekk illi ta' min forsi wieħed jagħti indikazzjoni ta' kemm qegħdin naraw illi l-pensjonanti tagħna se jiggwadanjaw jekk jagħtu l-fiduċja lil dan il-partit fl-elezzjoni ta' 26 ta' Marzu. Jekk wieħed iqis iżdied fil-pensjonijiet u affarijiet oħra allowances oħra, sal-aħħar tal-leġislatura kull pensjonant tagħna jkun qed jirċievi kważi 800 euro aktar
fis-sena. Oltre milli ma nintaxxawhomx jew ma nagħtuhomx xi ċekk ta' reviżjoni. Ma daw ta' min iżid ukoll illi bdejna il-proċess u ħankomplu l-proċess illi naraw illi l-anzjani tagħna jieħdu l-mediċini b'xejn. Qed nitkellmu fuq madwar 300 euro frankati fis-sena. Ħanaraw ukoll u ħanwessaw l-eligibilità għalfejn jidħol l-energy benefit. Allura hemmhekk ukoll qegħdin innaqsu il-pis fuq pensjonanti tagħna skont kalkoli li huma kosted mhux bħal ta' ħadd ieħor bi 314 euro oħra fis-sena. Ħanżidu l-allowance illi nagħtu llum għal dawk li għandhom 75 sena u għadhom jgħixu fil-komunità. Se naraw ukoll li l-anzjani tagħna jkollhom internet b'xejn, benefiċċju ieħor ta' 300 euro fis-sena. Fil-verità, jekk wieħed jott il-miżuri kollha qed nitkellmu fuq żieda ta' madwar 1900 euro fis-sena aktar. U lill-pensjonanti tagħna mhux biss ħadna ħsiebhom u investejna fihom. Saħansitra lill-pensjonanti tagħna għamilna l-eligibilità għal pensjonanti akbar. Tul l-aħħar sentej se nkunu fil-fatt żidna l-eligibilità għal pensjoni għal madwar 1900 persuna oħra ġdida. Illi llum grazzi għal miżura illi bdejna sena ilu hemmhekk issa għandna 2000 persuna, madwar 2000 persuna li huma jieħdu intitolati għal pensjoni. Kif jgħidu il-passat jista' jkun il-mera tal-futur. U l-anzjani tagħna naħseb li l-unika futur li qatt jista' jkollhom mhux ma' min qatt ma żiedilhom il-pensjoni, mhux ma' min kien jinsulthom jekk ma tisibx il-mediċina isek ma tsibx bott biżelli għand il-grocer. Il-futur tal-pensjonanti tagħna huwa fih dan il-Partit Laburista. Kien dan il-partit illi mhux biss bnejna fuq il-pensjonijiet daħħalna miżuri ġodda u aħna m'hemmx terms and conditions, m'għandna m'hemmx kundizzjonijiet, m'għandna dejjem taf fejn int. U aktar minn hekk m'għandna taf illi aħna dak li nwedu inwettquh. U hija mhux arroganza illi tur il-futur lin-nies mhijiex ir-responsabilità, għal kontrarju qed nagħtu fiduċja li ħaninvestu fil-pensjonanti tagħna kif għamilna u kif beħsiebna nibqgħu nagħmlu. Nirringrazzjakom.